Il-ħin, it-tlieta naqsin kwart ta' wara nofsinhar, jinstemaw 3 splużjonijiet minn inħawi differenti f'Għawdex saħansitra minn Malta. Kulħadd ilissen l-istess kliem. Splodit kamra tan-nar. Il-kamra tan-nar Qalb ta' Ġesu Fontana Brothers viċin il-Kappella ta' San Dimitri fl-Arb hija proprjetà ta' George Gatt magħruf bħala Tamarozz mill-Fontana, wieħed mill-4 vittmi. It-tlieta l-oħra li kienu fil-kamra ta' Gatt kienu Joseph Cini mill-Fontana, Mario Gauci magħruf bħala ċaqnu mill-Munxar u Brian Portelli ta' 26 sena minn Nadur. Fil-ħin tal-esplużjoni l-4 persuni l-koll irġiel kienu qegħdin jaħdmu fuq il-lob tan-nar tal-ajru fil-fatt dak il-ħin kienu qegħdin jorbtu il-fetħa tal-kulur. In-nar kien se jintuża għal żewġ festi sekondarji tal-kunċizzjoni fir-Rabat u l-Qala, filwaqt li nhar ieħor kien ser jintuża għal festa sekondarja oħra dik tan-Nadur ta' San Koronatu. Fuq il-post waslu 3 ambulanzi mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u wara sejħet ukoll assistenza tal-Protezzjoni Ċivili ta' Malta. Wara 20 minuta instab l-ewwel vittma. L-ewwel persuna instab mal-ewwel 20 minuta, ġifieri n-nies tagħna baqgħu jaħdmu hemmhekk flimkien mal-Forzi Armati, baqgħu jippersistu għalkemm kien hemm splużjonijiet kontinwi, splużjonijiet żgħar. Eventwalment instabu żewġ vittmi oħra. Sa 4 sigħat wara li seħħet l-esplużjoni, it-tfittxija għall-aħħar vittma f'din it-traċedja kienet għadha għaddejja tfittxija mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll mill-Forzi Armati ta' Malta u anke mill-membri ta' l-IRRC. Għal-ħabta ta' 6:30 wasal helikopter b'numru ta' klieb tal-Protezzjoni Ċivili. Madankollu it-tfittxija ir-riżultat fin-negattiv. Għal-ħabta ta' 8 tfittxija għar-raba' vittma ġiet sospiża u ser titkompla kmieni 2 filgħodu. Fuq il-post diversi qraba u ħbieb il-koll jistennew biex jisimgħu xi aħbar dwar l-eżis tagħhom bħal donnom ma jridux jemmnu dak li kienet jiġri quddiem għajnejhom. Min informazzjoni li One News kiseb minn fuq il-post jirriżulta li kien hemm maħżen ieħor mimli nar. Fil-fatt kien hemm madwar 5000 bomba. Ħbieb u qraba tkellmu magħna bidmuh f'għajnejhom dwar sħabhom il-vittmi. Brian Portelli li żar fost il-vittmi kien ilu jaħdem f'din il-kamra tan-nar għal dawn l-aħħar 6 snin. Min-naħa l-oħra Mario Gauci ċaqnu kien ilu ma jersaq lejn il-kamra tan-nar xarejn. Kien involut f'żewġ inċidenti simili iżda l-lob tan-nar baqa' d-delizzju tiegħu sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Fuq il-post kien hemm ukoll il-Maġistrat Giuseppe D'Amico li mejjuna minn numru ta' esperti forensiċi kif ukoll il-Pulizija mmexxija mill-Assistent Kummissarju Raymond Zammit. Ftit metri biss il-bot minn dak li għatfadal mill-kamra tan-nar tal-Qalb ta' Ġesu, sentejn ilu kienet seħet traċedja oħra fil-kamra tan-nar magħrufa bħala Taninu li kienet ħalliet 8 persuni mejta.